Michela Li Tabone, residenti ħaż-Żebbuċ, ammettiet fil-qorti illi kisret ordni tal-qorti wara li kienet barra mid-dar f'ħin meta kellha tkun f'dara skont il-kundizzjoni tal-ħelsien mill-arrest fuq każ ieħor. Il-qorti semet fl-24 ta' Ottubru li għadda waqt roadblock fi triq l-imdina f'Ħaż-Żebbuċ il-pulizija waqfu karozza għal ħabta tal-10:30 ta' filgħaxija u għarfuha bħala Tabone. L-akkużata suppost kienet f'dara bejn id-9:30 ta' filgħaxija u s-7:30 ta' filgħodu kif kienet ordnat il-Maġistrat Giannella Camilleri Busuttil fit-22 ta' Jannar li għadda. Tabone ammettiet il-ksur tal-kundizzjoni u l-Maġistrat Elmeri Grek ħarġet multa ta' 300 euro kontrija. Kif ukoll ordnat il-konfiska ta' 600 euro illi kienet iddepożitat bħala parti mill-ħelsien mill-arrest tal-każ ieħor. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Rodri Kattart fil-waqt li għall-akkużata deret l-avukata Antea Bonnici Zammit.